Din hi l-istorja ta' kif Ġesu għamel l-aħħar ikla mal-apostli tiegħu, kif ġie arrestat, imsawwat u meħud għall-mewt fuq is-salib. Dan kollu għamlu għax tant ħabb lilna l-koll. Ġesu kien fir-raħal ta' Betanja fejn qajjem lil Lażru mill-mewt. Minn Betanja tela Ġerusalemm riekeb fuq ħmar. Laqgħuh folla kbira, ħadu l-frijaj tal-palm u bdew jgħidu: Osanna mbierek minn ġej f'isem il-Mulej, is-Sultan ta' Iżrael. Wara din il-festa tiġi l-aħħar ikla ta' Ġesu. Meta kien mal-mejda flimkien mal-apostli għalilhom: kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-għajt magħkom qabel ma nbati. Ġesu ħal-ħobż f'idejh, ratt il-ħajr, qasam il-ħobż u tawulhom u qal: Dan hu ġismi li jingħata għalikom, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Imbagħad qabad il-kalċi, ratt il-ħajr u qal: Ħuduh, dan hu demmi li jixteret għal maħfra tad-dnubiet. Imbagħad ħareġ u mar bħas-soltu fuq l-għolja taż-żebbuġ u d-dixxipli wkoll marru miegħu. Kif wasal hemmhekk għalilhom: Itolbu li ma tidħlux fit-tiġrib. Imbagħad biegħat minnhom daqs tefa ta' ġebla u xteħet arkubteh jitlob u jgħid: Missier, jekk inti trid warrab minni dan il-kalċi, iżda tkun magħmula r-rida tiegħek mhux tiegħi. Ħass dwejjaq tal-mewt fuqu u beda jitlob b'ħerqa kbira. Imbagħad qam mit-talb. Mar ħdejn id-dixxipli u sabhom reqdin għax kellhom qalbhom sewda. Għalilhom: Kif irqadtu? Qumu, itolbu biex ma tidħlux fit-tiġrib. Fil-ġinien waslet folla ta' nies. Fuq quddiem kien hemm Ġuda, wieħed mill-apostli. Dan resaq lejn Ġesu biex ibusu. Ġesu qallu: Ġuda, bew sażilt biex tittradini? U lil Ġesu qabduh u ħaduh magħhom. Daħluh fil-palazz tal-qassis il-kbir Kajfas. Filgħodu iltaqgħu l-kbarat tal-poplu u l-qassisin il-kbar. Ġabu lil Ġesu qudiemhom u staqsewh: Inti l-iben t'Alla? Ġesu wieġeb: Intom stess qed tgħiduh iva, jien. U huma qalu: X'eħtieġa għandna iżjed ta' xhieda għax smajniha minn fommu stess. U l-koll qamu u marru bih għand Pilatu. Pilatu beda jistaqsi ħafna lil Ġesu dwar min hu l-aktar jekk huwiex re. Wara li staqsih qal lill-folla: Ebda ħtija ma jiena nsib f'dan il-bniedem. Imma huma baqgħu jgħidu biex Ġesu jinstab ħati sal-mewt. Pilatu ddeċieda li jsir kif iridu huma u tom lil Ġesu f'idejhom biex isalbuh. Huma sejrin bih ġelu lil wieħed jismu Xmun minn Ċirene u għabbewh bis-salib biex iġorru wara Ġesu. Kien hemm ukoll tnejn oħra, żewġ tirġiel ħżiena li ttieħdu biex jitneħħew miegħu. Meta waslu fuq il-għolja, hemmhekk salbu lil Ġesu u lit-tnejn il-ħżiena, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xellug. Ġesu qal: Missier, aħfrilhom għax ma jafux x'inhuma jagħmlu. Kien hemm kitba li kienet tgħid: Dan hu s-Sultan tal-Lut. Wieħed mill-ħżiena li kienu ħdejh beda jgħajru: Jekk int Sultan tal-Lut, salva lilek innifsek u lilna. L-ieħor imma ċanfru qallu: Aħna qed nieħdu l-ħaqna, imma dan x'den jagħmel? Imbagħad talab lil Ġesu: Ġesu, ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek. U Ġesu jieġbu: Tassew ngħidlek li llum tkun miegħi fil-ġenna. Għall-ħabta ta' nofsinhar waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu li damet sa tlieta. Il-purtiera tat-tempju iċċartet min-nofs. Imbagħad Ġesu għajjet għajta kbira u qal: Missier, nerħi ruħi f'idejk. U kif qal hekk ruħu ħarġet. Iċ-ċenturjun meta ra x'ġara
beda jfaħħar l-Alla u jgħid dan ir-raġel kien tassew bniedem tajjeb. Xi nies twajba niżlu lil Ġesu mis-salib, keffnuh fl-iżgħar u qegħduh f'qabar maqtugħ fil-blat li fih kien għadu ma tqiegħed ħadd.